Fl-2024 l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, wettqet 12,750 spezzjoni li jfisser medja ta' aktar minn 1000 spezzjoni fix-xahar. L-Awtorità qalet li dawn l-ispezzjonijiet waslu biex jingħataw 670 multa u nħarġu 240 ordni biex jitwaqqfu x-xogħlijiet. Is-sena l-oħra wkoll l-ispetturi tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà wettqu 9400 spezzjoni f'diversi oqsma ta' xogħol, inkluż f'siti ta' kostruzzjoni. L-ispezzjonijiet tal-OHSA waslu biex inħarġu mal-550 multa u nħarġu 331 ordni biex twaqqfu x-xogħlijiet. L-ispetturi tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà ħarġu wkoll 960 notifika biex ikun hemm titjib fuq il-post tax-xogħol. Apparti l-ispezzjonijiet li l-awtoritajiet ilhom iwettqu sa mit-twaqqif tagħhom, is-sena l-oħra ġiet introdotta helpline bin-numru 138 illi fi kważi 5 xhur irċeviet 14,474 telefonata, b'medja ta' 100 telefonata kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Josiane Cutajar, qalet li b'aktar investiment li sar fir-riżorsi tal-Awtorità jinkisbu aktar riżultati li jkomplu jżidu s-saħħa u s-sigurtà f'diversi oqsma mhux biss fil-kostruzzjoni. L-aġent kap eżekuttiv tal-BCA, Rodrigue Bonnici, esprima sodisfazzjon għal kollaborazzjoni bejn iż-żewġ awtoritajiet u qal li għaddejja aktar ħidma biex jissaħħaħ il-livell regolatorju ta' infurzar.